Amen. Ħanaqraw il-porzjon li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew 16, nibdew minn vers 13. Issa meta Ġesu ġie fid-distrett ta' Ċesarija Filippi, staqsa lid-dixxipli tiegħu billi qal: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma qalu xi wħud jgħidu Ġwann il-Battista u oħrajn Elija, imma jerġgħu oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Qalilhom: imma intom min tgħidu li jien? U x'mun Pietru wieġeb billi qal: int il-Kristu bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġeb billi qallu: imbierek int x'mun Barġona, għax mhux il-laħam u d-demm irrivelalek jew urik dan, imma missieri li hu fis-smawiet. Jien ukoll ngħidlek li inti Pietru, u fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi u xtabi ta' Ħades mhux se jipprevalu jew mhux se jgħelbu kontrija. Qatt nagħtik l-infietaħ ta' saltnet is-smewwiet u kwalunkwe ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smewwiet. U kwalunkwe ħaġa li tidħol fuq l-art se tkun maħlula fis-smewwiet. Imbagħad widdeb lid-dixxipli biex ma jgħidu l-ħadd illi hu kien il-Kristu. Amen. Rajna episodju mill-isbaħ u mill-aktar interessanti, ħasra illi huwa wkoll mifhum ħażin minn ħafna. Dik l-interpretazzjoni żbaljata jekk alla rid narawha l-ġimgħa d-dieħla u nistudjawha sewwa. Illum rridu aktar xilli noħorġu t-tagħlim prinċipali ta' dan l-episodju fejn Ġesu direttament ikkonfronta lid-dixxipli tiegħu u xtaq ikun jaf minn għandhom il-fema tagħhom dwaru nnifsu. Hawnhekk Ġesu mhux qiegħed kieku jiena nċidirlek minni, min tgħid li jien. Tgħid da minnu. Mkabbar bih innifsu. Imma fuq fom Ġesu din hija mistoqsija illi biex xieraq nikkonsidrawha. Biex xieraq inkunu ikollna tweġiba ċara u konvinta dwar l-identità vera ta' Ġesu Kristu. Tafu illi Ġesu anke minn kmieni mindu ħareġ biex jippriedka l-Evanġelju u jsejjaħ lin-nies għall-indiema, beda jiltaqa' ma' oppożizzjoni. Dik l-oppożizzjoni bdiet kull ma jmur tiħrax u teħxien kontrih. Ġeneralment il-foqra u n-nies il-klassijiet baxxi kienu jieħdu pjaċir jisimgħuh. Imma il-klassijiet għolja, speċjalment ir-reliġjużi, ironikament, ir-reliġjużi kienu aktar ma jmur aktar jitwebsu kontrih. Għadna kif rajna illi wara li kien għamel tant mirakli, il-Fariżej u s-Sadduċej biex iġarbuh id-domandaw minn għandu sinjal mis-sema. Bħalli kieku għatina miraklu ieħor, Ġesu qalilhom intom tafu tbassru it-temp bl-osservazzjoni tagħkom u m'intomx tosservawx qed jiġri fi żminijietkom illi l-wedi antiki tal-Alla qegħdin iseħħu qudiemkom stess u m'intomx tirrealizzaw. U allura quddiem dan ix-xenarju fejn għandek il-massa tan-nies illi kienu kontrih. Ġesu kien qiegħed jippriedka l-verità, kien qiegħed ukoll jiddomanda l-indiema indmu għax is-saltna tal-Alla orbot, u frattant ma kienx hemm dak ir-rispons, ma kienx hemm dik il-tweġiba mingħand in-nies, u allura Ġesu li huwa l-erf tal-Alla ħaseb illi iva, id-dixxipli tiegħi issa dawn l-oħrajn ħallihom għal ma dawn iridu jkunu konvinti minn jien il għaliex ħajkunu fdati b'messaġġ li jien bdejt inxandru huma se jkomplu jxandruh minn ġenerazzjoni għall-oħra sal-aħħar ta' żmien. U allura il-Knisja hija inkarigata, hija il-pilastru biex ngħidu hekk tal-verità dwar Ġesu Kristu. Saqsil min trid u kulħadd joħroġlok b'opinjoni differenti dwar Ġesu.
Fatti id-disċipli qalulu n-nies x'jaħsbu dwarek, well hemm min jgħid li inti Ġwan il-Battista, Erodi kien wieħed minnhom da, illi meta qatalu rasu imbagħad sema' dwar Ġesu qal mela dan huwa Ġwan il-Battista raġa' ġie lura għal ħajja. Is-superstizzjonijiet tiegħu. Oħrajn qalu li huwa Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. U ovvjament dinja tweġiba inadekwata, hija żbaljata, Ġesu ma kienx hemm minn dawn. U allura qalilhom imma intom li intom tiegħi, intom segwaċi tiegħi. Intom min tgħidu li jien. Ġesu ma setax jaffordja li jkun hemm liċken dubju dwar l-identità vera ta' Ġesu. Ma jistax ikun hemm mistoqsija iżjed importanti illi tiddetermina id-destin etern tiegħek. X'se jsir minnek appena tieħu l-aħħar nifs fuq dil-art. U x'l-infern jew ġenna. Jiddependi fuq x'derlek dwar Ġesu ta' Nazaret. X'derlek dwar Ġesu. Imbagħad wara li narfu l-identità vera tiegħu, ikollna nwieġbu wkoll il-mistoqsija li saqsa Pilatu lil-Lut. Meta ġabulu Ġesu qudiemu għalilhom mela xi triduni nagħmel b'dak li intom issejħulu s-Sultan tal-Lut. U dija mistoqsija li aħna wkoll iridu wiġbuha. X'se nagħmlu bih? Appena narfu min ta' bilħaq hu, x'se nagħmlu bih? Se warbuh jew se nilqawh? Se nagħtu darna lilu jew se nobduh? Kollox jiddependi fuq, ma nistgħux nibqgħu neutrali bħalli kieku ħanimxi fit-triq tan-nofs la rrid ninoġob miegħu u laqqas irrid nimbagħad minnu. Le, triq tan-nofs m'hemmx u laqqas tista' tkun indifferenti, speċjalment intom illi issa ilkom żmien taħt ismieħ tal-Evanġelju qegħdin tisimgħuh minn ġimgħa l-oħra, impossibbli illi ħajbqalkom liċkan skuża quddiem Alla fil-ġudizzju. Għaliex Alla qed iwasslilkom il-verità, Alla qed jurikom minu dan Ġesu illi der fostna fil-milja ta' żmien imwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdil lil dawk taħt il-liġi. Minu dan Ġesu? Ġesu f'okkażjoni minnhom qal min jemmen fija mhux fija jemmen, imma f'min batni. U min jara lili jara lil min batni. Jiena ġejt bħala dawl fid-dinja sabiex kull min jemmen fija, kull min ipoġġi l-fiduċja tiegħu jitalem jiddependi fuqi għaż-żmien u l-eternità ma jibqax jimxi fid-dalma. L-implikazzjoni hija ċara. Dawk illi ma jemnux fih allura jinsabu fid-dalma. Jistgħu jikklejmjaw kemm iridu illi huma intelligenti u li huma għandhom il-tweġibiet għal ħajja. Kull min jemmen fija ma jibqax fid-dalma. Min ma jemmenx fija jibqa' fid-dalma. Daqshekk hija importanti din il-kwistjoni dwar min hu Ġesu ta' Nazaret. It-tweġiba korretta hija neċessarja imma aktar minn hekk illi tgħix fid-dawl ta' dik it-tweġiba korretta. Ma nistgħu nkunu sodisfatti illi intellettwalment narfu illi Ġesu huwa il-Kristu bin Alla. Dak huwa bidu. Illi mbagħad ngħixu l-fidi tagħna. Illi ngħixu l-fidi tagħna b'mod prattiku illi il-Ġesu mhux biss nisqarruh bil-fom imma l-emil tagħna, l-imġiba tagħna, il-kondotta tagħna minn ġurnata l-oħra jkun qed juri ta' bilħaq illi aħna nappartinu għalih għal Ġesu Kristu u ta' bilħaq huwa s-Salvatur u s-Sid tagħna. Matul il-ministeru tiegħu Ġesu iltaqa' ma' diversi nies illi stqarrewh u taw xhieda tajba dwaru. Nikodemu pereżempju qallu inti għalliem ġej mingħand Alla. Li hija verità. Ġesu huwa għalliem ġej mingħand Alla. U f'okkażjoni oħra meta Ġesu kien
għadu kif qajjem ġuvnot ta' waħda armla mill-raħal ta' Najn, jgħidilna Luqa li n-nies qabadhom il-biża' il-koll u glorifikaw lil Alla billi qalu tqajjem fostna profeta kbir u Alla żar in-niesu. Anke s-Samaritana fil-diskursata li kellha miegħu qaltlu jiena qed nirrealizza li inti profeta. Okay? Però mbagħad għandna lil Natanael li meta Ġesu tkellem miegħu, Natanael wieġbu qallu Rabbi, int bin Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Hawnhekk qegħdin naraw stqarrija jerġa' aktar elevata, mhux sempliċement profeta. Ġesu huwa profeta. Imma huwa bin Alla, is-Sultan ta' Iżrael. Anke d-dixxipli li kienu fuq id-dajsa wara dik il-maltempata li Ġesu kalma f'temp qasir, dawn qalu bejniethom verament, anzi qalu lil Ġesu verament int bin Alla. Issa x'kienu qegħdin nfissru bija eżattament int bin Alla, aħna rridu niddeterminaw illi meta ngħidu bin Alla u Kristu jew Messija rridu nkunu nifhmu il-fehma tal-Alla dwar dawk it-titoli mogħtija. Saħansitra anke il-Pietru aktar kmieni fil-ġrajja tal-Evanġelju. Pietru kien diġà stqarru b'mod impressjonanti meta qallu sit għand min immorru int għandek il-kliem tal-ħajja dejjem u aħna emminna u sirna nafu li int il-qaddis tal-Alla. Ġi kieku staqsitu Pietru dakinhar, min taħseb li hu Ġesu? Kien jgħidlek Ġesu huwa l-qaddis tal-Alla. Ġesu huwa dak l-uniku wieħed fuq wiċċ l-art illi huwa ikkonsagrata għal Alla u li l-Alla dejjem obdieħ bla li ċken falliment. Saħansitra anke id-demonji stqarrew lil Ġesu u kienu jafu min hu. Id-demonji illi Ġesu kien jiskonġrom minn ħafna nies kienu joħorġu jgħidu int bin Alla. L-istess bħalma qal Pietru. Imma Ġesu ċanfarhom dakinhar u ma permettilhomx jitkellmu għax kienu jafuh illi hu il-Kristu, l-istess bħalma qal Pietru. L-istess eżatt. Kienu jafu li huwa l-Messija u kienu jafu li huwa bin Alla. Però tafu Ġesu ma ħallihomx jitkellmu. Ġesu ma rridx ix-xhieda tad-demonji, ta' spirti kiddieba. Ried illi aħna s-segwaċi tiegħu. Aħna illi aħna r-reċipjenti tal-grazzja tal-Alla nistqarruh bħalma ta' bilħaqu. Ġesu jixtieq din l-istqarrija minn fom id-dixxipli tiegħu stess. Pietru imbagħad qabeż u qal int il-Kristu bin Alla l-ħaj. Pietru sekwit narawh bħala l-portavuċi tal-grupp ta' dixxipli l-oħra illi kien jitkellem f'isimhom u għalihom ħafna drabi. Meta Pietru iddikjara int il-Kristu bin Alla l-ħaj, kien qiegħed jiddikjara żewġ veritajiet ewlenin dwar Ġesu Nazzarenu. Qed jgħid żewġ veritajiet kbar u grandjużi. L-ewwel nett illi Ġesu huwa il-Kristu, l-unzjonat tal-Alla. Kristu tfisser midluk. Għaliex? Għax speċjalment is-slaten fil-Testament il-Qadim kienu jindilku biż-żejt appena jieħdu l-kariga tagħhom bħala slaten. U allura unzjonat. Għalhekk għandna l-kelma Messija jew Kristu it-tnejn ifissru l-istess. Wieħed unzjonat li kien profetizzat matul il-Patt il-Qadim u naraw kif il-Messija kellu jwettaq 3 ruoli. Kellu jwettaq ir-rwol ta' profeta, assis u sultan. Pietru għarfu dakinhar illi kien il-profeta. Infatti kif għattilkom aktar kmin għallu mulajant minn immorru int għandek il-klim taħta dejjem. Int twaslinna l-verità minn għand Alla
sabiex aħna nkunu liberati bija. Il-profeta xogħlu hu illi iva itajjar l-ignoranza spirituali minn ġofina u jatina il-verità illi ta' bilħaq teħlisna. Ġesu wkoll il-qassis, u l-qassis illi serva bħala intermedjarju jew dak illi jaqqat il-Alla mal-bnedmin u l-bniedem ma' Alla. Dan għamlu bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu darba għal dejjem illi iservi għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li sejħu lill-ismu. Kien sakrifiċċju li ma jistax jiġi repetut, ma jistax jiġi mġeddet għax Ġesu offra nnifsu darba għal dejjem. Hija enfatika fl-iskrittura ripetuta spiss illi Ġesu illi miet u issa huwa xoxtat ma jmut għad tiżjed. Il-mewt ma taħkimx aktar fuq. Qed ngħidlek il għaliex l-idea kif tafu sewwa illi Ġesu jerġa' jiġi sagrifikat fuq l-artali kattoliċi. Le, il-saċerdozju ta' Ġesu wettqu fuq il-Kalvarju il-ħaruf li tappa bid-dubjietna sabiex aħna nindafu. U issa wkoll qiegħed fuq l-eminija ta' Alla jinterċiedi jew jitlob għal dawk li huma tiegħu. U stess qal ma nitlobx għad-dinja imma nitlob għal dawk li tajtni. Dak huwa x-xogħol ta' Ġesu il-saċerdot tagħna. Ġesu huwa wkoll is-sultan tagħna. Is-sultan tagħna. Fejn qabel aħna konna l-sira u l-pupazzi ta' xita ħajdu hekk u nservu l-passjonijiet tagħna nfusna, issa narfuh bħala dak li għandu l-jett fuqna, fuq ħajjitna, fuq ħsibijietna, fuq imġibitna kollha. Ġesu għas-sultan biex jipproteġina anke mill-edewwa tagħna, jaħkem fuqna bil-grazzja tiegħu, bil-ħniena tiegħu. Dik l-ewwel ħaġa, Ġesu huwa l-Kristu, Ġesu huwa wkoll bin Alla. Ġesu huwa bin Alla. Fil-Patt il-Qadim, is-Sultan David, Salamun u l-bqija, tajjeb, kienu jissejħu bin Alla. Kamil darba kienu jissejħu bin Alla. Anke Iżrael. Meta Mosè kien kull darba jidħol quddiem il-Farawn biex jipprova jikkonvinċih ħalli jippermetti lil Lut joħorġu minn artu. Tajjeb. Darba Mosè Alla qal lil Mosè qallu għajdlu lil Farun. Iżrael huwa ibni l-kbir. Iżrael huwa ibni. Immissa Ġesu illi der fostna, Ġesu huwa l-iben ta' Alla. F'liema sens? Meta tafu intom meta Ġesu twielet u marru l-maġi għand Erodi u Erodi mbagħad qal mela rrid infittex il-trabi kollha minn sentejn l-isfel skont kif ikkalkula żmien u ħalli jipprova jeqret il-Ġesu. Però Ġuseppi talaq l-Eġittu u għatem sal-mewt ta' Erodi sabiex titwettaq il-ħaġa mitkellma mis-sid permezz tal-profeta, xi profeta kien dan? Ħosea. Jekk taqra Ħosea kapitlu 11 vers 1 jgħid mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Mur aqra hemmhekk f'Ħosea kapitlu 11. U tara li Ħosea titkellem dwar Iżrael, dwar il-poplu tagħna. Imma Mattew, ispirat mill-Ispiritu Santu, għal din hija twettiq tal-profezija mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Ġesu bħala tarbija qed tieħed l-Eġittu imbagħad wara li Erodi miet reġa' ħaduh lura f'Iżrael. Mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Bħalma Alla feda lill-Iżraelin fi żmien Mosè, issa u għarafhom bħala ibnu, issa Ġesu huwa l-iben veru u reali tagħna. Mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Applikata għal Ġesu it-titlu bin Alla jirrifletti il-relazzjoni unika ta' Ġesu mal-Missier. Għandu relazzjoni unika, aħna wkoll uliet Alla. Uliet li Alla adottana fil-familja tiegħu. Darba ma konniex. Imma aħna issa uliet adottivi. Frattan Ġesu huwa l-iben naturali tagħna, l-iben etern tagħna. Bħalma l-Missier ma jistax ikun
missier mingħajr riben, vera? Ir-raġuna bħali. Il-missier ma jistax ikun missier jekk ma jkollux iben. U allura l-iben neċessarjament huwa mill-eternità. Meta ngħidu bin Alla, qegħdin ngħidu illi Ġesu bħalma qalu stess, min jara lili jara l-missier. Għalhekk kważi biex ngħidu hekk kien ħalih meta Filippu qallu urina l-missier kun biżżejjed għalina. Ġesu qallu jinnidi daqshekk magħkom Filippu għadek ma tafniex. Min jara lili jara l-missier. F'Mattew 11 vers 27 Ġesu qal kollox kien kommess jew fdat li minn missieri u ħadd ma jaf lill-liben, ħadd ma jaf il-liben. Ma nistgħux narfu l-identità vera ta' Ġesu, maħniex kapaċi. Ħadd ma jaf il-liben ħlief il-missier. Għaliex ħlief il-missier? Għax tkun infinit fl-essoru tiegħek biex taraf minnu ta' bilħaq Ġesu. Għax Ġesu huwa infinit fil-glorja u f'kull attribut ieħor. Ħadd ma jaf lill-liben ħlief il-missier, lanqas ħadd ma jaf il-missier ħlief liben. U dak li lilu liben il-missier u dak li lilu liben jekk irid jirrivelawlu. Jiġifieri aħna għarafna l-missier permezz ta' liben. Ġesu impossibbli huwa anġlu jew kreatura maħluqa għax kif ma jkunx kapaċi, ma jkunx kompetenti, ma jkunx kwalifikat biex jurina ta' bilħaq il-missier. Ma la darba huwa liben ir-riflessjoni eżatta tal-majestà ta' Alla. Allura mbagħad hemmhekk iva jista' u kapaċi jirrivelawlna. Il-missier innifsu irrikonoxxih lil Ġesu bħala ibnu il-maħbub. Fil-magħmudija tiegħu instemma l-leħen tal-missier mis-sema jgħid dan u ibni l-maħbub li fih jiena sibt l-għaxqa tiegħi. Mbagħad aktar tard, meta Ġesu tella tliet ix-xipli tiegħu fuq il-muntanja, hemmhekk kien trasfigurat qudiemhom. Il-biesu bdew jiddu, saru bojot bħas-silġ u deru Mosè u Elija, avveniment trement, fejn jerġa' jinstemma l-leħen tal-missier u jgħid dan u ibni l-maħbub isimgħu lilu. Alla nnifsu jrid li r-rabta tagħna u d-devozzjoni tagħna u l-ubbidjenza tagħna tkun esklusivament għal Ġesu Kristu. Petrus qarru int bin Alla l-ħaj. Bin Alla l-ħaj f'kuntrast mal-allat foloz tal-pagani. Ġesu issa allura iwettaq il-weda li Alla l-kreatur tad-dinja, Alla li ħalaq dak kollu li der u dak li ma jidirx, l-uniku Alla ħaju veru, issa bagħat il-libnu Ġesu biex ikun il-salvatur tad-dinja. Il-profeziji mill-antik, speċjalment is-salmi, Iżajja, il-profeti l-oħra. Fati Iżajja nsejħulu il-profeta evanġeliku, tant tagħna profeziji dwar Ġesu. U dwar il-Vanġelu illi laqqamnieh il-profeta Evanġeliku. Però ħanna kwotalkom biss minn Salm 2 illi kulħadd fi żmien Ġesu, kulħadd kien iżommu bħala salm messjaniku. U ġifieri salm dwar il-Messija. Inkiteb 1000 sena qabel ma twieled Ġesu, però innotaw x'jgħid tara. Għaliex il-ġnus jinfurjaw il-popli jimmeditaw fuq ħaġa firħa. Is-slatin tal-art jieħdu posthom mexxejja jikkonsultaw flimkien kontra s-sit u kontra l-unzjonat tiegħu. Il-kelma ebrajka hija kontra il-Messija tiegħu. Kontra l-midluk tiegħu. Ovvjament, referenza għal Ġesu Kristu. Jgħidu ħanqattaw l-irbit tagħhom u narmu r-rumnelli tagħhom minna din ir-ribelljoni li għada sal-lum għaddeja fid-dinja kontra Alla, pero dak li jpoġġi fis-smewit jitħaq. Alla, għawek nasabina l-unika darba fil-Bibja li jitħaq. Jitħaq. Kemm hija xi ħaġa patetika il-bnedmin maħudin mit-trab tal-art jeħduha kontra Alla u jirreżistuh. Il-mulej tħam jitmasħar bihom. Imbagħad ikellimhom fir-rabja tiegħu u jwerwirhom bil-korla tiegħu billi jgħid inkwantu jien
Installajt lis-sultan tiegħi fuq Sion il-muntanja mqazza tiegħi. Alla determinat u difatti jekk għamel lis-sultan tiegħu stabilih fuq il-muntanja imqazza tiegħu. Is-sultan ovvjament huwa Ġesu. Issa Ġesu nnifsu jitkellem hawnhekk u jgħid żgurament se ngħid dwar id-digriet tas-sit. Qalli inti ibni illum jien nissiltek. Inti ibni illum jien nissiltek. U la darba huwa ben, il-Bibbja tirraġuna, la darba huwa liben uniku talla, jew uniġenitu talla, allura huwa il-werriet ta' kollox. Il-werriet ta' kollox. U forsi tinstema' inkredibbli fuq idejkom din, Ġesu huwa l-werriet ta' kollox u aħna werrieta miegħu. Semmek twassal il-grazzja talla. Għal dawk li Alla joġobhom li jiftilhom għajnejhom u jfejjaqhom il-lama spiritwali tagħhom sabiex jarfu min hu ta' bilħaq Ġesu Kristu. Il-Kristu bin Alla l-ħaj ta' bilħaq dawn ikunu imsejħa l-imberkin tal-missier. Fl-aħħar jum Ġesu jgħid lit-tagħlin ejjew imberkin ta' missieri irtu saltna imħejja għalikom qabel it-tissis tad-dinja. U dawn in-nies jingħarfu il għaliex jixbħu lil Ġesu. Matul ħajjithom għall-inqas mill-konverżjoni tagħhom il-qudiem jixbħu l-Ġesu. Kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġu sqejtuni fil-ħabs ġejtu żżuruni. Hekk huma kompassjonali, huma ħanina, jafu jħobbu il għaliex huma malma minn Ġesu innifsu. Dini stqarrija kbira ta' fidi da parti Pietru. Għalkemm forsi kien għadu ma bidix jifhem eżattament x'qal. Meta qal inti l-Kristu bin Alla l-ħaj, forsi ma kienx qed jifhem l-implikazzjoni kollha li provajt infehmkom jiena dal-għodu. Għaliex? Għaliex immedjatament wara, meta Ġesu beda jindikalhom, anzi kellhom fiċ-ċar, li jeħtieġ imut skont il-pjan talla, Pietru waqaflu u qallu qatt ma jiġrilek dan. U l-istess mulej qallu mur warajja Satana xkiel jew tfixkil int għalija għax m'intix tqis il-ħwejjeġ talla, iżda ħwejjeġ tal-bnedmin. L-istess persuna Pietru illi tagħna dik l-istqarrija sublimi, stqarrija preċiża dwar min hu Ġesu Kristu. Inti l-Kristu bin Alla l-ħaj. Ftit wara huwa prattikament użat mix-xitan biex jipprova jfixkel il-pjan talla. Kemm aħna dipendenti il-ħin kollu fuq il-ħina talla, fuq l-illuminazzjoni tiegħu. L-istqarrija allura fuq fom Pietru ingħatatlu minn fuq. Ma kienx Pietru bl-intelligenza tiegħu jew kien irċieva xi edukazzjoni aħjar ma' ħadd ieħor. Infatti Ġesu qallu imbierek kien ċmum barġona għax mhux il-laħam u d-demm għarfek dan. Mhux in-nies jew inti nnifsek indunajt min jien, imma missieri illi hu fis-smawiet. Bl-intelligenza jew bid-dixxirniment naturali tagħna ma naslux. Difatti Pawlu jgħid li bniedem naturali, bniedem kif jiġi fid-dinja, wild Adam, u allura mqattuh minn Alla u ma għandux relazzjoni ħajja miegħu. Il-bniedem naturali ma jaċċettax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla. Għax huma blu għalih. Sansi murant xi ħadd Hindu jew Buddist jew Maomettan. U għajdlu li Ġesu ta' Nazaret huwa fir-realtà Alla l-imbierek. U għara kif jirrispondik. Li huwa s-salvatur uniku tal-bnedmin u għara x'tkun ir-relazzjoni tiegħu. Il-bniedem naturali dawn il-ħwejjeġ huma blu għalih u mhux kapaċi jifhimhom, jgħidilna l-Apostol Pawlu, mhux kapaċi jifhimhom għax huma evalwati spiritwalment. Jekk inti taħseb illi inti irrekorrejt għand Ġesu jew mort għandu jew mint fih għax kellek dik ir-rieda tajba fik.
jew dik il-kapaċità li ħaddieħor m'għandux, u allura li dik id-daqsxejn ta' ħaġa għamlet id-differenza. Inti salvajtu ħaddieħor għadu mitluf. Jekk qed taħseb hekk. M'intix qed tirrealizza l-għama spiritwali li l-bniedem jisaffih. Ġesu qal, kull min jimxi warajja jinġej bħala dawl fid-dinja sabiex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dalma. Kif naslu jemnu fih? Bħal ma għamel Pietru, bħal ma stqarru Pietru, blajnuna u bl-illuminazzjoni tal-Ispiritu Santu. Dik għal-qagħda tagħna. Issa li bħal Pietru twassalna biex għarafna lil Ġesu bħala l-unzjonat Alla, bħala dak li jurina lill-Alla, jispjegaħulna lill-Alla, jizvelawulna lill-Alla. Allura aħna niffurmaw il-Knisja tiegħu. Ġesu dak il-ħin stess infatti semma għall-ewwel darba fil-Ministeru tiegħu. Infatti fil-Vanġeli kollha Mattew, Marku, Luqa u Ġwanni. Darbtejn tissemma l-kelma Knisja, darbtejn biss, forsi tiskantaw, darbtejn biss. Hawn u żewġ kapitli oħra aktar tard. Imma mbagħad fl-Epistoli kemm tissemma l-Knisja, ħin kollu l-Knisja. X'issemmew fil-Vanġeli? Is-saltna Alla. Ġesu is-saltna Alla orbot. Is-saltna tismew tixbaħ bħal ħmira mqiegħda fil-flaġna. Is-saltna Alla tixbaħ teżor fl-għalqa li wieħed sabu bil-ferħ reġaħ bih u mart bih kull ma kellu. Is-saltna Alla. Għaliex hekk? Għaliex il-Knisja hija espressjoni, il-Knisja turi fid-der is-saltna Alla. X'inhija essenzjalment is-saltna Alla? F'sentenza waħda. Tajjina Pawlu. Is-saltna Alla mhix kwistjoni ta' ikol u xorb, imma ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Rumani 14. Is-saltna Alla hija ġustizzja, ġifieri għajxien ġust quddiem Alla, sliem ma' Alla u mal-bnedmin, u ferħ fl-Ispiritu Santu. Din hija l-Knisja allura hija il-mod kif Alla juri b'mod viżibbli is-saltna tiegħu fuq l-art. Qabel minn żmien l-antik, is-salmi pereżempju, il-mulej isaltan, vera? Is-sit isaltan, ħadd itenna l-art. Is-sit isaltan, ħajtennew ħafna gżejjer. Alla għandu sovranità u renju fuq kull m'għamel. Hija s-saltna tal-qawwa tiegħu. Missa għandu wkoll saltna ta' grazzja. Ta' nies illi huma riċevituri tal-grazzja tiegħu. Din hija l-Knisja. U l-Knisja hekk aħna Ġesu qed ixebbaħa ma' binja hekk, ma' binja. Illi jibnija hu stess. Il-Knisja għandha pedament. X'inhu l-pedament? Propjament l-identità vera ta' Ġesu. Propjament dak li Pietru stqar, inti l-Kristu bin Alla l-ħaj. U allura ma tistax tkun Kristjan. Ma tistax tippretendi li inti salvat jekk il-Ġesu ma tarfux bħala l-unzjonat, bħala dak li Alla l-Missier ikkonsagra u batu fid-dinja ma baċ il-ħadd ieħor. Bat wieħed. Imma wieħed reali, wieħed ġenwin. Bħalma qal Pietru m'hemm ebda isem moti taħt is-sema li bih jekk tiġinna nkunu salvat, ħlief l-isem ta' Ġesu. Ħlief l-isem ta' Ġesu. Il-Knisja hija imsejsa fuq dawn il-veritajiet fondamentali u ma' veritajiet li servu bħala pedament. Għal darba ma tistax tippretendi li inti Kristjan jekk il-Ġesu ma tarfux bħala divin. Bħala divin. Meta qegħdin ngħidu bin Alla, ġifieri jirrifletti eżatt min hu Alla u l-karattru tiegħu. Infatti dik kienet preċiżament l-akkuża illi s-Sanedrin, il-qorti tal-Lud, ġabu lil Ġesu u din Pilatu għadu jgħidu ħafna affarijiet oħra. Imma l-kwistjoni kollha li kienet qed turtom u ddejjaqhom u ma setawx iġerħuha kienet il-claim tiegħu li huwa bin Alla. U kull darba kienu jippruvaw jabdu l-ħaġar biex ħaġruh għaliex għax f'idnew kien qed jidgħi.
قاعد يتكلم بموت irreferenzjali قدام الله. علاش اسمعوا إسرائيل، المولاي تياك هو مولاي واحد. وعلور اللي يكلم بنيدم اللي كانوا يعرفوا للغوتو وللأمو والبقية، اللي عايت اللي هو بين الله ما ستاوش يسابورتوها، ما ستاوش يسابورتوها. متى جيسو بقى سيكت قدام لاكوزي بانالي اللي بدأوا يجيبوا قدامه في الأرض قبل الباسوني تياو، السمو ساچردوت قال له أحلف لي بلا الهاي. ما أنا وقت بوجيه دارو مع الهاي اتجيلوا اللي يتكلم السا، اتجيلوا اللي يتكلم. عشان الكوستيوني كلها دنيا الكوستيوني كلها عون هو البيرن تا كلش، عون هو الأفضل تاع الكريستيانيزمو. أحلف لي بين الله، أيدلنا يك انتيش الكريستو بين الله، أيدلنا اللي ذاك العال بيترو فورس سنة سنتين قبل وإيش منه يولا ذاك النار جسوا الأخ هذيك القرية تا بيترو ويلقاها السوكو. جسوا قال له أنت نفسك أنت قتايد أنت استاس اللي ين الكريستو بين الله. ما دام كله نيدلكم من السال قدام تراو البني آدم الموت فافوريت كيف كان يرفيري عليه نفسه بن البني آدم. تراو البني آدم بالقادة فوق اللمنية تاع الستا وجاي فوق إسحاب تاع السما، وكان أتيك وتعلم من دانيال 7 باس دوار المسيا. باس دوار المسيا جاسو مش بس قال لهم اسقولينا كريستو، اسقولينا بين الله، واكثر من هيك. فلسه قاعدين تراوني في الوميلياتسيوني وحصوتوني وحصلبوني، ما تنجي في اسحاب السماء، فوق اسحاب السماء، فوق داون الزوج فريتايات. انت الكريستو، انت بين الله الهاي تنبنى الكنيسيا تا كريستو، مش فوق بيترو، ما فوقش قال بيترو. بدنا نراو هالجمعة دي لك الله يريد. جسويات اللي سيبني الكنيسة تياو فيرس 18 ينو كل نايد لك اللي انت بيترو بطرس وفوق دين البلاطة بترا سير بني الكنيسة تياو وشتابي تهادس مش سيب ريفالو كونترا تخا. جسوا وك ايات يدكيارو نفسه بلا الاركيتات تاع الكنيسة والاركيتات والبريد وكل البناي تاع الكنيسة. ها والكنيسة تبارتيني عليه تياو. كريستو حاب الكنيسة وتعلل نفسه عليها باش قدسها وينظفها بالغسيل تاع الماء بالكلمة. بحال ما يين عند مرتي وانت عندك المرتك يعطيك. وجسو ربح للعروسة تياو باللي ميت عليها. ها باللي ميت عليها. الكنيسة تبارتيني عليه، لا على البطريرك تاع الغريغي، لا على البابا تاع روما، لا على ابدا بيرسوناتشي يور، هي الكنيسة تاع كريستو. اكليسيا، الكلمة كنيسة اكليسيا اللي تفسر مسيحين البرة، مسيحين البرة من الدنيا، وإسا ما عدنيش تا الدنيا، إما مسيحين باش نكونوا كونساغراتي على الله. دنيا الفاميليا تاع الفديلي، لا الكنيسة تكونسستي في الجماعة تاع الفديلي، ما الدنيا كلها، ما طول الزمنيات كلها. دوك الناس اللي يراو الجلوريا تاع الله ويكونوا وريتا تاع السماوي الجدة وعاد جديدة، داونوا مع الكنيسة. داك الله في الأومنيشينزا تياو يعرف من هما، يعرف من هما، السيت يعرف الداك لوما تياو، وداك لوما تياو عندهم يفيتاو كل تيب تا حزن، وما مسيحين البرا من الدنيا باش يابارتينوا على المسيح. هي كومونيتا اللي تدار في جامعة بحال دين، جامعة فرحة يهور، جامعة في بلد أخرى، في بايس يهور، كلهم كيما الدنيا. الله اتيوري اللي عنده سوفرانيتا غراتيوزا
fuq l-erwieħ tan-nies ukoll. Iva, għandu nies li huma tiegħu, li jarfuh u jixtiequ jħobbuh u jservuh u jqimuh u jgawduh. Issa għal dejjem. Din hija l-Knisja ta' Kristu, Knisja komunità separata hija l-ġisem ta' Kristu u Kristu għar-ras tagħhom. Alla mill-bidu tal-istorja umana kienet jiġbor nies u jsejħilhom bil-grazzja tiegħu. Nistgħu nsemmu Abel, Abram, Isaac, Jacob, Mose, Isaija, ħafna nies fil-patt il-qadim vera. Immissa Ġesu qed jgħid jien se nibni l-Knisja tiegħi. Se nagħtiha żvolta ġdida. Il-poplu talla se jieħu żvolta, se jieħu forma ġdida. U ekku minn Pentekosta hemmhekk meta niżel l-Ispiritu Santu fuq il-miġema tal-fidili kienu madwar 120 tajjeb f'Ġerusalem u Pietru qabad jippriedka lin-nies u xandar il-Ġesu bħala il-Messija. Bħala l-Messija. Dik hija l-Knisja ta' Kristu. Dawk li jilqgħu l-identità vera dwar Ġesu. Il-Messija, l-unzjonat talla binalla. X'se tagħmel bih jekk ta' bilħaq tistqarru hekk, ma jistax ikun li flitejx għalih u timmira li tonorah tul ħajtek kollha. Ġesu jagħti wkoll weda tremenda hawnhekk il-fatt li darba qal jien qed nibgħatkom bħal ħrief fost il-pub. Il-dixxipli ta' Ġesu m'għandniex permess li narmaw lil nfusna bis-sejf u noqtlu lil minnu kontrina biex niddefendu lil nfusna. Pietru qallu daħħar is-sejf lura flan tiegħu għax kun jaqbad bis-sejf jinqered. L-armi tagħna huma aqwa mis-sejf. L-armi tagħna huwa li Ġesu nnifsu u għal-blata, il-refugju, il-ken, il-torri setan tagħna. Vers 18 jgħidilna l-ixtabi ta' Ħades mhux se jipprevalu kontrija. Il-Knisja ta' Kristu tidher dgħajfa, fatti Pietru jgħid aħna ma'dudin bħala naġ meħudin għall-biċċerija. Imma f'dan ħwejjeġ kollha aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Il-xtabi ta' Ħades hawnhekk hija d-demanju tal-mejtin jew il-mewt infisa. Li hija l-arma finali tax-xitan. Ix-xitan mhux kapaċi jmissna. Mhux kapaċi jmissna. Jista' joħdilna ħajjitna bħalma prova jieħu ta' Ġob, vera? Imma r-ruħ tagħna hija salva f'idejn Kristu. Jien nagħtihom il-ħajja dejjem u ma jintilfu qatt u lanqas ebda bniedem hu kapaċi jaħtafhom min idej. Dik hija sigurtà li Ġesu jagħti lil niesu. Sigurtà li ta' bilħaq għandha tennina u tfarraġna, mhux vera. Id-dem tal-martri, il-martri ta' Kristu ilhom minn żmien Stiefnu u għadhom sal-lum. Dawna aktarx iservu għal kobor tal-Knisja. Il-Knisja hawnhekk hija Knisja militanti, però dik l-istess Knisja militanti għad tkun l-Knisja trionfanti. Renjanti ma' Kristu fis-smawiet. Il-bennej tal-Knisja huwa Kristu, il-protettur tal-Knisja huwa Kristu. Ma għandniex għalfejn nirrikorru għall-politika, ma għandniex għalfejn nirrikorru għall-intelligenza umana, nafdaw ruħna fidejh la sejħilna u fetħilna qalbna biex narfuh. Inti l-Kristu binalla l-ħaj. Allura ninsabu ta' bilħaq salvi. Ġesu għalhekk bħala kważi kompliment il-Pietru x'vera. Għallu illi jien ukoll ngħidlek li inti Pietru u fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi. Pietru stqarru u Ġesu ħataf l-opportunità biex jagħtih privileġġ il-Pietru. Jagħtih privileġġ bħalma tal Marija biex tkun ommu. Bħalma tal-Iżajija li iħabbru 700 sena qabel ma twieled. Alla għati privileġġi u barkiet skont kif jidru l-aħjar. Il-Pietru hawnhekk taħ privileġġ illi jiftaħ il-bibien tas-salvazzjoni kemm għall-Lut kif naraw li ġara f'Pentekoste dakinhar xi uħud
xi eluf ikkonvertew u inaqdu mal-Knisja, kif ukoll għall-ġentili aktar tard. Ftit snin wara, meta Pietru l-Ispiritu Santu dderġih biex imur għand Kornelju, u Kornelju kellu l-qraba tiegħu u l-ħbib tiegħu miġburin fid-dar, u Pietru xandrilhom il-Ġesu. U qalilhom illi b'dan il-bniedem il-maħfra ta' dnubiet jam xandra lilkom. U dawk kollha li jemnu fih huma ġustifikati mill-ħwejġ kollha li ma stajtux kunu ġustifikati minnhom bil-liġi ta' Mosè. L-ipprittkar tal-Vanġelu huwa il-mezz kif is-saltna talla tinfetaħ jew tingħalaq skont kif in-nies iwieġbu għall-ipprittkar tal-Vanġelu. Għal meta nagħtuhom testimonjanza. Qegħdin waslulhom l-bxara tajba kif iwieġbu. Jekk huma jemmnu il-saltna ta' smewwiet hija miftuħa lihom. Jekk huma jiġdu is-saltna ta' smewwiet hija magħluqa lilhom. Interessanti kif l-istess kliem eżatt li għajt Ġesu hawnhekk għax għad nagħtik l-infietaħ ta' saltna ta' smewwiet u kwalunkwe ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smewwiet. U kwalunkwe ħaġa li tidħol fuq l-art se tkun maħlula fis-smewwiet. Ara l-Pietru dakinhar imma ftit aktar tard issa ħajgħidha lid-dixxipli kollha. F'Mattew 18:18 jgħidha lid-dixxipli kollha. Qed jgħidha lilna li tagħna awtorità kull wieħed waħda minnha illi niftħu nagħlqu is-saltna ta' smewwiet. Kif? Għax Ġesu qal bħalma missier batni qed nibgħat lilkom. Fdalna f'idejna illi bħalma Alla rafna l-identità vera ta' Ġesu, il-Kristu, binalla l-ħaj. Dik l-identità rridu waslu għal ħadd ieħor. Il-għaliex f'Ġesu tinġabar is-salvazzjoni kollha kemm hi. Il-Knisja ta' Kristu mhijiex denominazzjoni, mhijiex il-Presbiterjani jew ir-Riformati jew il-Kattoliċi. Il-Knisja ta' Kristu hija meħuda minn dak denominazzjonijiet kollha. Hija Knisja unita għaliex għax għandha l-istess qarja ta' fidi inti l-Kristu binalla l-ħaj. Hija Knisja illi Ġesu jipproteġija hija l-ġabra sħiħa tal-fidili kollha. Tappartini għalija. Dik hija l-kwistjoni kollha. Tappartini għalija. Int membru ħaj f'din il-Knisja. Kif nidħol fiha? Well, bl-intiema. Billi inti tagħti darek għad-dnub, billi inti tara l-viltà, il-ħażen, il-korruzzjoni ta' qalbek stess, u tiġri lejn Ġesu, u bħalma stqarru Pietru, tistqarru intu ukoll. Inti l-Kristu, binalla l-ħaj. Amen.